Il-21 ta' April huwa meqjus bħala l-jum dinji tal-kreattività u l-innovazzjoni. Għal dan il-għan in-nies jiġu mħeġġa jużaw il-kreattività tagħhom biex jelbu l-isfidi fi rigward tal-kwistjonijiet kollha relatati mal-kisba tal-għanijiet ta' żvilupp sostenibbli tan-Nazzjonijiet Uniti. Bejn 20 u 22 ta' April fil-Valletta Design Cluster, l-Istitut Edward de Bono għal ħsieb kreattiv u l-innovazzjoni b'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Kulturali għal Belt Valletta permezz tal-Valletta Design Cluster u l-Fondazzjoni Snajja Maltin qed jorganizza għadd ta' attivitajiet bil-għan li tiġi ċċelebrata il-Ġimgħa Dinjija tal-Kreattività u l-Innovazzjoni bi programm interattiv ta' avvenimenti. Matul dawn it-3 ijiem numru ta' artiġjani se juru x-xogħol u l-prodotti tagħhom kif ukoll kif jinvolvu ruhom fil-produzzjoni ta' dawn l-artifatti b'mod innovattiv. Il-pubbliku li se jattendi se jkun jista' jsir jaf dwar id-dinja ta' dawn il-persuni kreattivi u artiġjani. Dwar dawn l-attivitajiet tkellimna mal-kap tal-Valletta Design Cluster Joanna Attart Mallija li fisret magħna se jsib kull min jattendi. Jekk inti tiġi hawnhekk pereżempju l-ħamis ħassib fi spazji differenti talks fuq design, talks fuq kif isir il-lasel, talks fuq x'qed jiġri in the contemporary design illum il-ġurnata. Fl-istess ħin fi spazji oħra se tkun tista' tieħu sem u titgħallem tagħmel xi ħaġa hawn min ħajkun qed jagħmel workshops fil-kċejjen tagħna ġifieri titgħallem xi ħaġa kif issajjar imma xi ħaġa kemm xejn moderna. U għandna workshops oħrajn fejn tista' titgħallem kif tagħmel keychain pereżempju bil-laser cutter, ġifieri morna teknoloġija moderna. Laqatna b'mod partikolari x-xogħol mirqum fil-Fulugranu mill-artist Kevin Attart, il-Volpi u l-Inkwina u l-kollezzjoni moderna ta' xogħol fil-bizzilla u kroxé partikolarment il-handbags ta' Gabriella Lucas minn Gabe u Anna Maria Gatt fost oħrajn. Mad-direttur mill-Istitut Edward de Bono fih dan l-Università ta' Malta, Dr. Margaret Manjon, tkellimna dwar il-ħsieb u lan ta' dawn l-attivitajiet. Iva, lokalment l-Edward de Bono Institute jorganizza fiħdan l-Università Malta attivitajiet għal din il-ġimgħa li jinvolvu setturi differenti fis-soċjetà tagħna, fosthom il-komunità industrijali, tfal fl-iskejjel, ta' min jgħid li l-kreattività mhijiex biss l-arti u l-artiġjanat imma tidħol f'aspetti differenti tal-ħajja fejn nagħmlu deċiżjonijiet, ħsieb kreattiv biex noħolqu prodotti ġodda, insomma tista' ssibna kullum kien. Preżenti għal din it-tnedija kien hemm ukoll il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Snajja Maltin, Eltim Mikallef.